Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg ħabbar sensiela ta' proposti għall-edukazzjoni li qal għandhom lan li jsaħħu l-appoġġ lill-istudenti, lill-edukaturi u l-familji. Waqt attività politika f'Ħażabuġ, Dr. Borg qal li Gvern Nazzjonalista jibni skola ġdida kull sena b'faċilitajiet moderni, spazji miftuħa u sistemi ta' enerġija rinnovabbli. Qal li dawn se jiġu mamra wkoll bl-aqwa faċilitajiet sportivi biex jippromovu s-saħħa fiżika u mentali tal-istudenti fl-iskejjel. Qal ukoll li l-Partit Nazzjonalista jżid l-istipendji tal-istudenti kollha b'25% fil-waqt li studenti li għażlu korsijiet relatati mas-saħħa jingħataw stipendju ekwivalenti għal paga minima, jiġifieri madwar 1,000 euro fix-xahar. Dr. Borg qal li Gvern Nazzjonalista jirrevedi l-kurrikulu biex ikun aktar prattiku, aktar flessibbli u adattat għal ħtiġijiet tal-lum, b'enfasi fuq il-life skills, il-ħiliet diġitali u tħejjija għad-dinja tax-xogħol. Anke Partit Nazzjonalista fil-Gvern ser jara illi nirrivoluzzjonaw il-kurrikulu b'tali mod illi jiġi aktar sempliċi, jiġi aktar prattiku, jiġi aktar flexible illi l-edukaturi nagħtuhom għax aħna nemmnu fihom. L-awtonomija illi l-kurrikulum jistgħu jadattawh skont il-bżonnijiet tal-istudenti li għandhom qudiemhom. Għalli l-Partit Nazzjonalista jrid ukoll idaħħal aktar korsijiet relatati ma' oqsma bħall-AI, id-dejta u s-settur marittimu biex aktar studenti jkunu mħejjija niċeċ ekonomiċi ġodda. Il-Kap Nazzjonalista qal ukoll li Gvern Nazzjonalista joħloq ċentri ta' snajja fil-lokalitajiet biex aktar żgħażagħ ikollhom opportunitajiet jidħlu f'xogħol vokazzjonali u tekniku. Dwar l-edukaturi u l-LSEs, Dr. Borg qal li minn laqat li kellu magħhom ħareġ il-bżonn ta' aktar appoġġ u kundizzjonijiet aħjar ta' xogħol. Għalli Gvern Nazzjonalista jiddiskuti pakkett finanzjarju ġdid tal-edukaturi u jżid in-numru ta' LSEs biex studenti b'neurodiverġenza jew kundizzjonijiet oħra jingħataw aktar sostenn. Inwedhom illi Partit Nazzjonalista fil-Gvern mill-ewwel ipoġġi mal-imsieħba soċjali relatati mas-settur edukattiv u niddiskutu pakkett finanzjarju ġdid għall-edukaturi u għall-LSEs ta' pajjiżna. Żied jgħid li fl-iskejjel ikun hemm multi-sensory rooms għal studenti li jkollhom bżonn spazju aktar adattat u kalm. Dr. Borg qal ukoll li SMEs li joffru apprentistat lill-istudenti jingħataw tnaqqis fit-taxxa ta' 1,000 euro għal kull apprentist.